out here. Uh-oh, Richard. Iċ-ċerimonja tal-Oscars tal-2022 kienet iddominata mid-daqqa ta' ħarta li ta' Will Smith lil Chris Rock wara li dan qal ċajta dwar martu. Iżda li minn dan il-mument, l-Oscars offrew ukoll mumenti u kisbiet storiċi fl-akbar industrija tal-films. One News tkellem mal-espert tal-films Mario Azzopardi li sqar kif kien hemm bosta mumenti li se jibqgħu infakra. Fosthom kien hemm id-diskors tal-attur Troy Kotsur li minħabba li ma jismax ikkomunika ma' dawk preżenti permezz tal-lingwa tas-sinjali quddiem folla emozjonata. Kien hemm ukoll il-preżentazzjoni minn Liza Minnelli li fuq is-siġġu tar-roti kellha mument ħelu fuq il-palk kważi 50 sena wara li rebħet l-Oscar tagħha. Azzopardi nnota wkoll kif il-fatt li r-rebbieħ tal-aqwa film kien il-film Coda li kien ġie prodott speċifikament għal pjattaformi diġitali huwa wieħed indikattiv għall-industrija tal-films. Hija interessanti wkoll li sa 5 snin ilu kien hemm moviment qawwi biex dawn it-tip ta' films li jkunu għall-streaming services ma jitħallewx jipparteċipaw. Eventwalment tħallew jipparteċipaw speċjalment anke minħabba l-pandemija, prattikalment għal sentejn kien hemm problemi kbar biex joħorġu films fis-swari taċ-ċinema. Azzopardi sostna kif l-industrija mhux l-ewwel darba li rat żviluppi simili b'reżistenza lejhom. Ma tistax twaqqaf l-iżvilupp. U l-streaming services issa daħlu sewwa kellu għajnuna kbira mill-pandemija fis-sens li n-nies qagħdu d-dar u allura dan. L-streaming services kważi kollha qed jinvestu sommom kbar ta' flus. Naqqas għadhom apparti li jixtru ħafna films imma anke huma qed jinvestu ħafna flus biex joħolqu films naturalment biex ikunu jikkompetu issa bejniethom.